Daryl Mark Punch ta' 29 sena mill-Ħamrun inżamm arrestat wara li tressa l-qorti wara li allegatament daħal jisraq pistola tal-plastik minn stabiliment tal-lob tal-azzar. Fil-każ seħħ fl-14 ta' Awwissu meta l-imputat allegatament wettaq serqa ta' flus kontanti mill-istabilliment fil-Marsa li marejat kien aggrafat bi vjolenza kif kellu fil-possess tiegħu imitazzjoni ta' arma tan-nar. Il-prosekuzzjoni qalet li minn filmati elevati minn kamra tas-sigurtà l-imputat deri biddel il-ħwejjeġ madankollu baqa' bl-istess żarbun. Huwa kien identifikat ukoll bit-tpinġijiet li għandu. Filmati minn kamra tas-sigurtà urew li l-imputat sejr lura d-dar. Barra minn hekk huwa żamm kontra l-volontà tiegħu lil persuna oħra biħsieb ta' estorsjoni ta' flus jew ħwejjeġ oħra. Punch affaċċa wkoll akkużi marbuta ma' serqa li allegatament wettaq ma' persuni oħra minn stabbiliment tax-xahar fil-Marsa għad-dannu ta' terza persuna fil-lejl ta' bejn it-22 u 23 ta' Ġunju. Huwa kiser ukoll il-kundizzjonijiet imposti għal ħelsien mill-arrest li kien ingħata b'rabta ma' reat passat fil-waqt li kien reċediv. Hawnhekk il-prosekuzzjoni nnutat li l-imputat ikkopera mal-pulizija waqt l-investigazzjonijiet tagħhom. Il-validità tal-arrest ma ġietx ikkontestata filwaqt li l-imputat wieġeb mhux ħati għal akkużi miġjuba kontrih. Iżda l-avukat tal-għajnuna legali għamel talba l-ħelsien mill-arrest tal-imputat. Din it-talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni hekk kif tfadal xi daxxiġdu quddiem il-qorti u li jafu lill-imputat. Il-prosekuzzjoni argumentat ukoll kif l-imputat għandu problema akuta ta' droga u joqgħod fl-istess residenza ma' ommu li wkoll għandha l-istess problema. Għaldaqstant wara li semet l-argumenti tad-difiża u l-prosekuzzjoni, il-qorti ċaħdet il-ħelsien mill-arrest minħabba l-biża' tal-intraġġ tal-provi.